Ersila Gawċi ta' 44 sena mill-Belt intbatet sentejn ħabs wara ammettit l-akkużi li kisret il-kundizzjonijiet marbuta mal-ħelsien mill-arrest. Il-mara ma marritx tiffirma fl-assa u naqset milli segwi kundizzjonijiet imposti fuqha f'żewġ sentenzi li ngħatat. L-Ispettur Frank Anthony Tabone qal li kienu ilhom ifittxu lill-mara bil-pulizija sabuha arrestawha fil-jum ta' Tnejn. Il-mara li hija riċediva għandha problema ta' droga. Il-Maġistrat Ian Farrugia saba' ħatja u ordna li l-ammont ta' 5,000 euro depożitati f'każijiet separati sabiex ngħatat mill-ħelsien mill-arrest għandhom jgħaddu għand binta. L-akkużata qalet li se tappella mis-sentenza kif ġiet ikkundannata. Christian Ciuccio Taljan ta' 44 sena li jgħix f'Pembroke ingħata l-ħelsien mill-arrest wara li tressaq il-qorti fuq akkużi ta' serq. Huwa ġie akkużat li allegatament seraq ittri minn komun ta' blokkat appartamenti u f'każ separat seraq kartiera li minnaħa karta ta' kreditu u prova jiġbed il-flus biha. Huwa kien arrestat mill-Pulizija tad-Distret brabta ma' serq f'San Ġiljanu fi Gwardamanġa. Dawn il-każijiet ġew solvuti wara li l-Pulizija segwit rapporti li saru permezz tal-proċedura ġdida tar-rispons għas-servizzi mitluba mill-pubbliku, fejn dawn ir-rapporti saru online mingħajr il-bżonn li l-vittma jkun hemm għalfejn imur f'assa. It-Taljan għandu l-vizzju ta' droga u għalli jaħdem bħala pizzar imma bħalissa waqaf minħabba l-COVID-19. Il-Maġistrat Ian Farrugia taħ il-ħelsien mill-arrest fuq garanzija personali ta' 5,000 euro. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.